Kollox jinsab lest biex is-Sibt il-Kungress tal-Partit Laburista jilħaq il-qofol tiegħu b'mass meeting indirizzat mill-Mexxej Laburista Joseph Muscat. F'dan il-mass meeting Joseph Muscat ser jaqgħad u jifformalizza l-linji gwida tal-Partit Laburista għal manifest elettorali li kienu approvati waqt il-Kungress. Fid-diskors tiegħu Joseph Muscat ser ikun qed jgħid kif ir-roadmap li ser ikun qed ifassal il-Partit Laburista ser twassal għal stabbilta u ċertezza fil-pajjiż. Il-Partit Laburista ser joffri alternattiva għal 5 snin ta' inċertezza taħt gonzi PN. Id-diskors tal-Mexxej Laburista ser jiffoka fuq it-tkabbir ekonomiku li hu iċ-ċavetta tas-suċċess għal pajjiżna. Dawn il-prinċipji ser joħorġu wara ġimgħa ta' attivitajiet fl-ewwel kungress politiku li qatt seħħ f'pajjiżna. B'differenza minn okkażjonijiet oħra, din id-darba l-politiċi għadu jisimgħu x'kellu xi jgħid il-poplu. Membri tal-Partit Laburista u nies oħrajn, żgħażagħ, nisa, irġiel u anzjani minn diversi oqsma tas-soċjetà fosthom mis-soċjetà ċivili ikkontribwixxew bil-viżjoni tagħhom għall-futur ta' pajjiżna. Filwaqt li l-politiċi għadu kwieti jisimgħu biex fil-futur japplikaw dak li xtarru minn din l-esperjenza f'dan l-ewwel kungress politiku. L-attivitajiet prabta mal-mass meeting ser jibdew fil-5 ta' filgħaxija fil-Park Nazzjonali f'Ta Qali. Siegħa wara, il-Kungress jilħaq l-qofol tiegħu bid-diskors tal-Mexxej Laburista Joseph Muscat.